Natukom il-lejla tajba. Nilqowkom għal xandira diretta mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu fl-Arp Għawdex. Illum it-tieni ħadd fi żmien ta' matul is-sena. Il-liturġija f'kontinwazzjoni wkoll ma' dak li għexna fi żmien qaddis tal-miliet tippreżentalna lil Ġwanni il-Battista u lil Ġesu li jitgħammed fix-xmara Ġordan u li Ġwanni jindikawlna bħala l-ħaruf ta' Alla. Il-lezzju divina il-lejla minn dan is-santwarju sejra titmexxa mill-Biblista l-Arċipret Monsinjur Dr. Joseph Sultana. Ejjew nagħtu bidu għal din iċ-ċelebrazzjoni billi flimkien mal-kor inkantaw l-ewwel innu li ħajjidher fuq l-iskrin Spiritu Qaddis tal-Mulej. Spiritu Qaddis tal-Mulej, dawa lil-moħna lil-qalbna bispik, kun għalina ser miljata kull fer, għawi lil-qlubna Spiritu tal-paċi tal-et, għallimna nħobbu naħfru bl-arbit, ġeddet wiċċi l-art fejja minna l-mart, ejja aħjina Spiritu ta' faraġ ta' dam, il-għawġ tal-lamna farrakna bisħir, tina l-erf meħtieġ narfu nimxu triq biex neħxu ħajja Spiritu ta' mħabba bla is, lilek foħrija min qalbna natuk, flimkien mal-Missir ma' Ġesu nħellis, lilkom kull glorja. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Siedna Ġesu Kristu li mħabba tal-la missierna u laqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. Nitolbu. Missier Qaddis aħna nġbarna fismek sabiex nilqgħu id-don ta' ibnek Ġesu u narfuh bħala il-ħaruf li inti bat biex ineħħi id-dnub ta' kull wieħed kull waħda minna. Għatina li nikkontemplaw lil dan ibnek il-waħdini sabiex id-dera tiegħu fostna fis-sura ta' bniedem bħalna tfejja is-sura dgħajfa tagħna l-bnedmin u tagħtina l-qawwa tal-Ispirtu tiegħek biex ngħixu dejjem u f'kollox f'rabta sħiħa miegħek bħala wlied adottivi tiegħek. Dan nitolbuh permezz ta' Ġesu li miegħek u mal-Ispirtu Santu jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Alleluja, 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 alleluja.
Qari mill-Evanġelju skont San Ġwann. F'dak iż-żmien Ġwanni ra lil Ġessuri saqleh u qal: Araw il-ħaruf ta' Alla li jneħħi id-dnub tad-dinja. Dan hu li għalih għedtilkom, warajja ġej bniedem li huwa aqwa minni għax kien qabli. Anqas jien stess ma kont nafu, imma jien għalhekk ġejt nagħmmed bl-ilma biex hu ikun marraf lill-Iżrael. U Ġwanni xehet għalih u qal: Jien rajt l-Ispirtu nieżel mis-sema bħal ħamiema u joqgħod fuqu. Ta' bil-ħaqq, anqas jien ma kont nafu, imma dak li bagħtni nagħmmed bl-ilma hu stess qalli: fuq min tara l-Ispirtu jinżel u joqgħod, dak hu li jagħmmed bl-Ispirtu Santu. Dan rajtu bajnejja u għalhekk xedt, dan hu l-iben ta' Alla. Il-kelma tal-mulej. It-tifħil lilek Kristu. Worthy is the Lamb who was slain. Holy, holy is He. Sing a new song to Him who sits on heaven's mercy seat. Worthy is the Lamb who was slain. Holy, holy is He. Sing a new song to Him who sits on heaven's mercy seat. Holy, holy, holy is the Lord God Almighty, who was and is to come. With all creation I sing praise to the King of Kings. You are my everything, and I will adore you. Holy, holy, holy is the Lord God Almighty, who was and is to come. With all creation I sing praise to the King of Kings. You are my everything, and I will adore you. Wara illi jiċċelebrajna l-missieru tal-inkarnazzjoni fi żmien tal-miliet, minn nhar it-tliet erġajna dħalna fi żmien ordinarju ta' matul is-sena. Dan il-perjodu illi huwa perjodu li jmur mill-mamudija tal-mulej li ċċelebrajna nhar it-tnejn sal-jum ta' Ras ir-Randan, iż-żmien ordinarju qasir illi għandna f'dan il-perjodu. Madana kollu għalkemm huwa żmien ordinarju ma jfissirx li huwa żmien inferjuri għal żminijiet oħra. Xorta waħda aħna nħossu il-bżonn u l-għaġġ li nisimgħu il-kelma ta' Alla biex tmantnina fir-relazzjoni tagħna u fil-għajxien tal-misteru ta' Ġesu Kristu, fil-ħajja ta' kull wieħed
u kull waħda minna. U f'dan il-ħadd it-tieni ħadd ta' matul is-sena għandna wkoll eċċezzjoni għaliex jekk hemm il-darba matul din is-sena A qegħdin naqraw il-Vanġelu ta' San Mattew, f'dan il-ħadd għandna silta mill-Vanġelu ta' San Ġwan. Normalment il-Vanġelu ta' San Ġwan ma jinqara fl-ebda ċiklu mit-tlieta mis-sena A, B u C. Madankollu għandna diversi ċelebrazzjonijiet importanti u anke ħdut matul is-sena illi fihom aħna nisimgħu siltiet mill-Vanġelu ta' San Ġwan, kif huwa l-każ f'dan il-ħadd. Is-silta li għandna hija meħuda mill-ewwel kapitlu tal-Vanġelu skont San Ġwan. Biex infakkarkom ftit, San Ġwan għandu fil-bidu tiegħu dak li nsejħulu il-prologu. L-ewwel 18 il-vers tal-Vanġelu tiegħu smajnihom fil-jum tal-miliet, partikolarment aħna mitħla ta' dawk il-kelmiet il-verb ta' Alla sar bniedem u għammar fostna. Imma normalment l-istudjużi tal-iskrittura jgħidulna illi San Ġwan żied dan l-innu dawn l-ewwel 18 il-vers tal-Vanġelu tiegħu wara li kiteb il-Vanġelu kollu. Wara li kiteb il-Vanġelu kollu daħħal dan l-innu din it-talba illi fija hemm l-essenza tal-Vanġelu kollu kemm hu. U wara illi jagħmel dan il-prologu dawn l-ewwel 18 il-vers tal-Vanġelu tiegħu jintroduċilna il-figura ta' Ġwann il-Battista. Għaldaqstant tal-kemm forsi minn għalina l-Vanġelu ta' San Ġwan huwa differenti mill-mod kif huwa msawwar, imma jixbaħ ħafna lill-Vanġeli l-oħra, lil Mark, Mattew u Luqa, partikolarment Mark, illi jibda propju jimmarka l-wasla ta' Ġesu, id-dera tiegħu pubblika bil-ministeru ta' Ġwanni il-Battista. Għaldaqstant din is-silta għalkemm fis-silta li smajna hija adattata għall-liturġija u tibda bħalma jibdew normalment is-siltiet kollha kull nhar ta' ħadd f'dak iż-żmien, imma jekk ikolkom tmorru tqalbu u ssibu l-ewwel kapitlu ta' San Ġwan, insibu l-kelma l-għada. Ovvjament il-lezzjonarju jbiddel iħalli barra din il-kelma u ipoġġi kif diġà qed f'dak iż-żmien. Imma allura il-kelma l-għada torbot ma' dak li jirrakkonta fi ftit vrus ta' qabel San Ġwan, meta jgħidilna illi delegazzjoni mill-belt ta' Ġerusalemm magħmula minn saċerdoti u leviti ġew mibgħutin fid-deżert sabiex jistaqsu lil Ġwann il-Battista bliema awtorità huwa kien qiegħed iwettaq din il-magħmudija. Batuhom minn Ġerusalemm jistaqsu lil Ġwanni u jgħidulu inti il-Messija. Ovvjament għaliex il-figura ta' Ġwann il-Battista kienet attirat fuq l-kbar ta' Lut u l-predikazzjoni tiegħu u l-istedina tiegħu biex il-poplu jissottometti lilu nnifsu għall-magħmudija tiegħu fi xmara Ġordan b'xi mod kienet qiegħda iddajjef l-awtorità morali ta' dawn il-kapijiet reliġjużi ta' Ġerusalemm. Għaldaqstant ma riedu bl-ebda mod illi jitilflu l-influwenza tagħhom minn fuq il-poplu. U allura bagħtu lil dawn is-saċerdoti u l-Leviti jistaqsuh. L-għada Ġwanni sejjer jagħmel dan id-diskors illi għandna fis-silta tal-Vanġelu tal-lum. Ovvjament San Ġwan ifassal fl-ewwel fil-bidu tal-Vanġelu tiegħu bħal donnu jfassal ġimgħa sħiħa ta' attività ta' Ġesu li ma ġimgħa tilħaq il-qofol tagħha fis-7 jum meta Ġesu jwettaq is-sinjal tat-tieġ ta' Kana. Fi ftit kliem Ġwanni l-Evanġelista għandu f'moħħu il-ġrajja tal-ħolqien tal-bidu.
Wieħed jgħidilna dak li sejjer nirrakkuntalkom dan huwa bidu ta' umanità ġdida. Dan huwa nifs ġdid, din hija tama ġdida. Għaldaqstant tiftħu qalbkom għal din in-novità illi hemm fostkom u apprezzawha. U x-xhieda li jagħti Ġwanni f'din is-silta tal-Vanġelu hija propju f'dan is-sens. Is-silta bl-ebda mument Ġesu ma jitkellem, ma għandna l-ebda diskors dirett tiegħu, ma għandna l-ebda direct speech ta' Ġesu. Madankollu is-suġġett kollu tas-silta huwa Ġesu innifsu. Imma huwa Ġwanni illi jitkellem dwar Ġesu. Is-silti hija magħmula minn żewġ taqsimiet. Fl-ewwel parti Ġwanni isejjaħ lil Ġesu bħala il-ħaruf ta' Alla. Imbagħad isejjaħlu bniedem, warajja ġej bniedem, imbagħad jindikah bħala dak li hu ikun magħruf lill-Iżrael. Fi ftit kliem l-ewwel parti tas-silta hija kkonċentrata kollha kemm hi fuq l-identità ta' Ġesu, min huwa ta' bilħaq Ġesu. U fit-tieni parti tkompli x-xhieda ta' Ġwanni, imma hija iċċentrata fuq il-magħmudija illi hemm differenza bejn dik ta' Ġwanni u dik ta' Ġesu. U l-iktar element importanti fit-tieni parti ta' din is-silta biex ngħidu hekk fit-tieni paragrafu hija din l-istqarrija li jgħid Ġwanni, anqas jien ma kont nafu. Kiekollna aħna nistudjaw sewwa din is-silta, partikolarment fil-lingwa oriġinali Griega, nilmħu silta illi hija mibnija b'tali mod u manjiera illi l-element l-aktar importanti tagħha huwa dak li hemm fiċ-ċentru. Anqas jien ma kont nafu. Fi ftit kliem dak illi jiena qiegħed ngħid, qiegħed nindika f'Ġesu mhuwiex frott tal-iskoperta tiegħi għaliex jiena intelligenti, għax jiena qiegħed nagħmel xi skoperta kbira, imma frott ta' rivelazzjoni, frott ta' dawl li ġie mogħti lili mill-għoli, u dan id-dawl illi ġie mogħti lili sejjer iwasslu lill-poplu kollu sabiex il-poplu jkun jista' japprezza verament lil Ġesu illi jinsab f'nofs dan il-poplu ludi. Ħanaraw ftit din is-silta mill-qrib. L-ewwel nett Ġwanni ra lil Ġesu risaq lejh. Fil-Griek mhux bħal fil-Malti, imma l-Griek għandu diversi possibiltajiet biex wieħed jesprimi l-azzjoni illi bija wieħed jara. Aħna ngħidu tara. Imma Ġwanni meta jikteb fil-Griek juża verb illi jindika mhux sempliċement il-vista fiżika, imma juża verb ħorao illi jindika illi l-ħarsa ta' Ġwanni kienet ħarsa li tmur lil hemm minn dak li jidher. Qudiemu der Ġesu ta' Nażaret. Imma Ġwanni mhux sejjer jindika lil Ġesu jgħid dan huwa Ġesu ta' Nażaret, imma sejjer imur lil hemm minn dak li jidher fiżikament u sejjer jindika dak li ma jidhirx, it-tifsira, is-sens ta' din il-persuna ta' Ġesu. Hija l-ewwel darba fil-Vanġilu ta' San Ġwann fejn Ġesu jiġi referut b'ismu bħala Ġesu, wara illi fil-prologu Ġwanni l-Evanġelista kien irrefera lih bħala il-verb, il-logos. U x'jgħid Ġwanni għal Ġesu? L-ewwel nett is-silta hija kollha kemm hi mibnija fuq il-fatt li Ġwanni huwa msejjaħ biex ikun xut. Nafu min huwa x-xut, huwa dak illi flimkien ma' oħrajn jista' ta' bilħaq jivverifika kif marru l-fatti. Interessanti li waqt li l-Evanġelisti l-oħrajn
jimmarkaw lil Ġwanni bil-ministeru tiegħu bħala mmiedi u allura jsejħulu Battista jew bħala il-prekursur, Ġwanni l-Evanġelista aktar jrid jagħtina u jonqos il-personalità ta' Ġwanni l-Battista bħala dak li huwa x-xut, dak li jixed, dak li raba jnejh, dak li jindika preżenti lil Ġesu. U allura jgħid araw il-ħaruf ta' Alla li jneħħi id-dnub tad-dinja. L-ewwel nett l-element ta' araw ekku hemm element ta' sorpriża. Bħal donnu Ġwanni qiegħed jistieden lil kull min jisimgħu sabiex il-ħarsa ta' dawk li jisimgħuh ma tkunx ħarsa ta' mexxi u suq ġerri, imma tkun ħarsa li tippenetra il-persuna ta' Ġesu, il-ħaruf ta' Alla li jneħħi id-dnub tad-dinja. Issa Ġwanni taludi li kien kontemporanju għal Kristu bħal Kristu nnifsu kien jitkellem l-Aramajk u l-kelma ħaruf hija Taljan. Liema kelma kellha żewġ tifsiriet. Din il-kelma bl-Aramajk id-djalett ludi ta' żmien Ġesu li kien jitkellem Ġesu, Ġwanni l-Battista u l-poplu kollu, il-kelma Talja kienet tfisser kemm ħaruf kif ukoll għaddej. U allura kontemporanjament fl-istess waqt meta Ġwanni jgħid din il-kelma fuq Ġesu kien qiegħed ipoġġi fil-moħħ u fil-qalb ta' dawk li jisimgħuh dawn iż-żewġ idijat. Dan huwa il-ħaruf ta' Alla, dan huwa il-qaddej ta' Alla. Issa l-poplu ludi meta wieħed jitkellem mill-ħaruf kienu jiġu f'moħħu diversi figuri, partikolarment il-figura tal-ħaruf tal-Eid. Il-ktieb tal-Esodu Alla kien ordna lil Mosè sabiex joqtol kull familja toqtol ħaruf ta' sena mingħajr ma tiksirlu l-ebda qadma u bid-dem tiegħu kellhom jimmarkaw il-blatijiet tal-bibien ta' kull familja ludija waqt illi kellhom isajru il-laħam tiegħu u dik il-lejla kellhom jieklu il-laħam ta' dan il-ħaruf mixwi. U dan sabiex bid-dem tiegħu ikunu mħarsa mill-anġlu tal-qerda li kellu jgħaddi minn fuq l-art tal-Eġittu dik il-lejla waqt illi il-laħam ta' dan il-ħaruf kellu jmantni lill-poplu biex l-għada filgħodu jkollu l-enerġija biżżejjed ħalli jitlaq u jaħrab il-barra mill-art tal-jasar. Ovvjament dan ir-ritwal tal-ħaruf fil-bidunet kien ritwal li kienu jagħmlu dawn ir-raja nomadi illi kienu jimmarkaw il-ħrif tagħhom bid-dem ta' ħaruf sabiex il-merħliet jitħarsu minn kull periklu. Madankollu wara l-ġrajja tal-Esodu dan ir-ritwal beda jimmarka l-festa li kbar waħda illi l-poplu ludi kellu, il-festa tal-Eid. Kull sena, kull missier ta' kull familja kien jaħseb għal dan il-ħaruf, kien jieħdu fit-tempju sabiex jinqatel fit-tempju, id-dem kien jinġabar fi bwieqi madwar l-altar waqt li jimbagħad il-familja tieħu l-ħaruf maqtul u ssajru d-dar u tieklu dik il-lejla. Hekk kienet kull familja ludija tiċċelebra il-festa tal-Eid. Ovvjament San Ġwan l-Evanġelista li qed jikteb għandu għal qalbu din il-figura tal-ħaruf. Tantu hekk illi meta jasal biex jirrakkonta lil Kristu msallab fuq is-salib jinnota u jgħidilna kienet is-sitt sija. Jiġifieri kien dak il-waqt illi fih ġewwa it-Tempju ta' Ġerusalemm 4 passi bogħod mill-Kalvarju kienu qegħdin jinqatlu dawn il-ħrief biex jitħejjew ħalli dik il-lejla wara nżur ix-xemx kull familja tiċċelebra l-ikla tal-Eid.
Ara taħsbu li kienu jkunu xi 4 ħfrief u daqshekk. Giuseppe Flavio illi jikteb l-istorja tal-poplu Ludi u huwa ta' ftit snin wara Ġwanni l-Battista u Ġesu Kristu jgħidilna li kienu jinqatlu ta' kull sena madwar 250,000 ħaruf. Jiġifieri kienet impressjonanti u kienet imposta fuq il-moħħ u fil-qalb tal-poplu Ludi din il-figura tal-ħaruf. Imma mhux biss il-ħaruf tal-Eid. Anke l-profeta Iżajja jitkellem minn dan il-qaddej ta' Alla. U allura hawnhekk tiġi t-tieni tifsira tal-kelma Aramajka Talja, il-qaddej ta' Alla. Il-profeta Iżajja għandu 4 anijiet li fihom din il-persuna li hija anonima imsejħa l-qaddej ta' Alla hija mxebħa ma' ħaruf. Bħal ħaruf meħu tal-qatla, fit min iġissu ma fetaħx fommu. Normalment dawn is-siltiet ta' dawn l-erbanijiet naqrawhom fil-jiem tal-ġimgħa mqazza. U allura din il-figura tal-ħaruf kienet tesprimi il-figura ta' dan il-qaddej manswet, innoċenti, doċli, li huwa lest li jerfa' fuq il-pejs tal-oħrajn sabiex ineħħi l-pejs minn fuq l-ispallejn tal-oħrajn, jerfa' r-responsabilità ħalli l-oħrajn ikunu ħielsa minn din ir-responsabilità. U allura anke din l-idea kienet fil-moħħ u fil-qalb tal-poplu Ludi u meta Ġwanni jindika lil Ġesu bħala l-ħaruf ta' Alla, b'xi mod anqal fil-qalb tagħhom din il-figura, dawn is-siltiet tal-kelma ta' Alla meħudin mill-profeta Iżajja. Mhux biss, imma kellhom idea wkoll illi l-aħħar ta' żmien sejjer ikun immarkat bil-wasla ta' ħaruf li sejjer jimmarka t-tmiem tal-istorja u t-tmiem tad-dinja. Meta jidher dan il-ħaruf, dakinhar ifisser illi waslet id-dinja biex tintemm. U dan insibuh jiltiegħu fil-ktieb tal-Apokalissi meta l-awtur tal-Apokalissi għandu ħafna l-qalbu biex jirreferi għal Ġesu bħala il-ħaruf. Maqtul jgħidilna imma li jinsab fuq riġlejh, kontradizzjoni. Fi ftit kliem qed jgħidilna Kristu li huwa msallab u rxuxtat tal-ħajja. Kristu li huwa iċ-ċentru tal-istorja kollha. U allura dawn it-tifsirijiet huma kollha fil-qalb u fil-moħħ ta' kull min sema lil Ġwanni jindika lil Ġesu bħala il-ħaruf ta' Alla. Interessanti illi il-Messija fil-moħħ tal-poplu Ludi qatt ma kien identifikat ma' ħaruf. Huma dejjem kienu jistennew li l-Messija jkun qalil bħal il-jun. U allura kellu raġun għalfejn Ġwanni jgħidilhom araw il-ħaruf ta' Alla. Għaliex il-poplu jekk qatt kien qed jistenna l-Messija, kien qed jistenna Messija li jkun qalil bħalma huwa l-jum. Meta Ġakob birek lejn it-tmiem tal-ħajja tiegħu li 12 liedu, meta ġie għal Ġuda birku u awguralu li jkun il-jum qawwi. U ovvjament kellha tkun mir-razza ta' Ġuda illi jitwieled David u mad-dinastija mal-familja ta' David jintrabtu l-wedit kollha tal-Messija. Għaldaqstant il-poplu kien qed jistenna Messija qalil, Messija li jimponi ruħu u mhux Messija ġwejjed innoċenti bħalma huwa il-ħaruf. Ġwanni l-Battista jkompli jgħid li jneħħi id-dnub tad-dinja, mhux li jpatti jew li jħallas, imma li jneħħi, li jikkanċella, li jiknes id-dnub tad-dinja, mhux id-dnubijiet tagħna, id-dnub tad-dinja, dak li huwa il-kawża tad-dnubijiet kollha ta' kull wieħed kull waħda minnha.
U allura issa nistaqsu x'inhuwa id-dnub li huwa l-kawża tad-dnubiet kollha l-oħra. Id-dnub li huwa l-erq tad-dnubiet l-oħra kollha huwa meta il-bniedem ma jżommx id-dinjità tiegħu ta' bniedem imma jagħmel lilu nnifsu bħala annimal u jidħol f'pika f'kompetizzjoni mal-oħrajn b'tali mod u manjiera illi jidħol f'rivalità mal-ieħor, jikkompeti mal-ieħor. Dan l-ispirtu ta' kompetizzjoni ma' Alla u mal-oħrajn illi huwa il-konsegwenza ta' dnubiet kollha tal-bniedem. Il-ħaruf ta' Alla ġie biex jeqret kompletament din it-tendenza li hemm fil-qalb tal-bniedem. U kif sejjer jeqreda? Billi dawk li jilqgħu lil-ħaruf u jsiru dix-xiepli tal-ħaruf isiru huma wkoll ħrief bħal-ħaruf li mgħallem tagħhom. Il-kwalitajiet tal-ħaruf jgħaddu bħala kwalitajiet fuq id-dixxiepli tiegħu li huma wkoll isiru ħrief li lesti li jħobbu kif iħobb hu. Ġwanni l-Battista jkompli jixhed u jgħid warajja ġej bniedem li huwa minni għax kien qabli. Ġwanni kontinwament jagħti xhieda għal Kristu u kontinwament jistqar illi huwa hemm bżonn illi iwarrab ħalli issa jidher Kristu għaliex il-missjoni tiegħu kienet missjoni illi tintemm malli jidher Kristu. Min bagħad jagħmel stqarrija profonda, anqas jien stess ma kont nafu, imma jien għalhekk ġejt nagħmmed bl-ilma biex hu ikun marraf lill-Iżrael. L-għarfien ta' Ġwanni kien proċess ta' maturità. U allura il-fidi ta' kull wieħed kull waħda minna trid tidher fil-proċess ta' din il-maturità. Kull wieħed kull waħda minna bħal Ġwanni irridu dejjem nissieltu sabiex l-istqarrija tal-fidi tagħna fi Kristu timmatura u tipperfezzjona lilha nfisha dejjem aktar. Qudiemna għandna l-misteru ta' Alla illi ħadd minna ma jista' bl-intelligenza tiegħu, bl-esperjenza tiegħu jeżawrixxi dan il-misteru. Imma ftejt bil-għajnuna tar-rivelazzjoni li tiġi mill-għoli aħna nistgħu niftħu qalbna għal din il-verità ta' Alla. U ftejt din il-verità ta' Alla tbiddel lilna u issawwarna veri u liet ta' Alla. X'injiġi għat-tieni paragrafu, Ġwanni jirrakkonta l-mument tal-Magħmudija. Ġwanni l-Evanġelista ma jirrakkuntax bħal Vanġeli l-oħra il-fatt tal-Magħmudija, imma għandna dak illi seħħ fil-Magħmudija frott ta' din ix-xhieda illi jagħti Ġwanni l-Battista. Jiena rajt l-Ispirtu nieżel mis-sema bħal ħamiema u joqgħod fuqu. Hawnhekk għandna il-figura ta' din il-ħamiema, it-tieni annimali li jissemma f'din is-silta. Ovvjament din il-ħamiema tfakkarna fil-ġrajja li nsibu fil-Ġenesi. Il-ġrajja tad-Diluvju meta Noè wara dawk il-jiem u l-familja tiegħu ġewwa l-arka jibgħat din il-ħamiema u l-ewwel waħda ma tirritornax lura. Mentri mbagħad jgħaddu aktar ġranet u jibgħat din it-tieni waħda u wara xi ġranet din tiġi lura u ġġejb f'munqara din il-fera ta' żebbuġa, sinjal illi l-ilmijiet tad-Diluvju kienu nixfu u s-siġar bdew mill-ġdejt jarmu l-weraq. U għaldaqstant dan kien sinjal għal Noè sabiex huwa u l-familja tiegħu joħorġu mill-ġdejt salvati mill-arka. Fi ftit kliem il-ħamiema tindika l-bidu l-ġdejt. Is-sinjal tal-paċi. Is-sinjal illi m'hemm xejn issa kontra l-bniedem. Kull akkuża ġiet imħassra. Ħanatu bidu għal umanità ġdida fejn Alla jwiegħed
illi qatt musejjer jidħol aktar f'taqbida mal-bniedem. Mhux biss din il-figura tal-ħamiema mal-ġrajja ta' Noè, imma il-mistika ludija, jiġifieri il-kodba kif kollna ngħidulhom aħna devozzjonali illi kellu il-poplu ludi, hemm fihom figura illi titkellem il-Messija bħala dak li sejjer jiġi mmarkat billi ħamiema sejra tinżel u tpoġġi kuruna fuq ir-ras ta' dak illi huwa il-Messija biex hekk kulħadd ikun jaf min huwa il-mibgħut ta' Alla. Ovvjament f'dan il-każ Ġwanni l-Battista jgħidilna jiena rajt l-Ispirtu nieżel mis-sema bħal ħamiema. Jiġifieri ma jgħidilniex illi deret ħamiema, imma din hija biss tixbieħa l-Ispirtu Santu nieżel bħal ħamiema u allura rridu nkunu nafu u nifhmu x'ifisser bħalma tagħmel il-ħamiema. Il-ħamiema jgħidu illi tħobb ħafna l-bejta tagħha u mhux lakemm tbiddel il-bejta tagħha. U għalija aktar komdu li toqgħod fil-bejta tagħha milli toqgħod tittajjar. Għaldaqstant li l-Ispirtu niżel mis-sema u joqgħod fuqu ifisser illi Kristu sar il-amara tal-Ispirtu, il-amara tal-imħabba divina ta' Alla. L-imħabba kollha ta' Alla ġiet ikkonċentrata f'Ġesu Kristu u jgħaddi minn xi jgħaddi fil-ħajja tiegħu, anke fl-ar mumenti tal-ħajja tiegħu din l-imħabba tibqa' qatt minsusa. Jibqa' iħossu maħbub, jibqa' jħossu tassew iben u allura jibqa' jħobb. Partikolarment l-ar mument tal-ħajja tiegħu, il-mewt fuq is-salib. Anke din ma tħassarx lil Kristu milli jkun il-bejta tal-Ispirtu. Ta' bilħaq jgħid San Ġwan, anqas jien ma kont nafu. Din hija l-frażi l-aktar importanti. Jiġifieri Ġwanni qed jgħid dan kollu ġie mogħti lili bħala don min-naħa ta' Alla. Il-kelma ta' Alla hija dejjem don min-naħa ta' Alla lil kull wieħed kull waħda minna. U bħalma x-xita tinżel mill-loli u issaqi l-art u ma terġax lura mingħajr ma tħalli l-art aħjar bil-bosta minn kif issiba, hekk ukoll il-kelma ta' Alla. Ġwanni jistqar li dejjem mhix l-iskoperta tiegħu, imma Ġwanni jistqar li dan huwa id-don ta' Alla illi ġie irrivelat lilu. Batni nagħmmed bl-ilma. Ovvjament Ġwanni qed jirreferi għal dak il-ġest illi huwa kien iwettaq fix-xmara Ġordan. Fi żmien l-Avvent kellna ċans nitkellmu, dan kien ġest esterjuri illi jikxef ix-xewqa tal-poplu illi jkun maħfur. Ġest illi jikxef l-indiema tal-poplu. Imma biex verament il-bniedem ikun f'postu tikkorrispondi mal-indiema irid tkun hemm il-maħfra. Fil-każ tal-Magħmudija ta' Ġwanni kienet biss sinjal esterjuri tan-diema għaliex kien ġest li ma kien jagħti l-ebda maħfra. Il-Magħmudija ta' Ġwanni hija differenti mill-Magħmudija illi nirċievu aħna, illi tagħti tassew il-maħfra tad-nubiet. Dak hu li jgħammed bl-Ispirtu Santu. Ġwanni jikkontrapponi għall-Magħmudija tiegħu bl-ilma, il-Magħmudija bl-Ispirtu u issa din id-darba iżejtu jgħid bl-Ispirtu is-Santu. Jekk qabel jgħid illi ra l-Ispirtu nieżel, issa jinsistew jgħid jgħammed bl-Ispirtu Santu. Jiġifieri din il-qawwa ta' mħabba, l-imħabba divina ta' Alla li aħna nsejħula l-Ispirtu Santu, l-komunikazzjoni intima li hemm bejn il-Missier u l-Iben. Din hija sabiex il-bniedem jitqaddes u joħroġ min natura dgħajfa tiegħu u jilbes in-natura ta' Iben ta' Alla. Dan rajtu bajnejja u għalhekk xedt dan huwa l-Iben ta' Alla.
Is-silta tagħlaq bdejn l-istqarrija solenni tax-xhieda ta' Ġwanni il-Battista għaliex il-vera xhieda hija x-xhieda ta' min jara b'għajnejh. Imma fuq kollox ta' min iseħħlu imur lil hemm minn dak li jidher biex jasal għal dak li ma jidirx. Dan huwa l-iben ta' Alla. Dan huwa dak li fl-umanità tiegħu hemm mistqarra id-divinità ta' Alla. Dan huwa dak li fl-umanità tiegħu infassla u immudellata fuq iġbija ta' ħaruf dajjef u innoċenti, wieħed jista' jikkontempla il-kwalitajiet ta' Alla nnifsu. Quddiem il-ħaruf ta' Alla li jneħħi d-dnub tad-dinja, aħna niġu żarmati minn kull ġbija fierħa ta' Alla. Ġbijat ta' Alla fierħa għaliex poġġejna fuq iġbija ta' Alla l-qawwa. Poġġejna fuq iġbija ta' Alla li dija ta' xi ħadd li huwa qalil. Poġġejna fuq iġbija ta' Alla li dija ta' wieħed li jikkastiga u li jippremja. Dawn huma kollha imħassra quddiem id-dera ta' Ġesu li huwa l-iben ta' Alla. Ejjew inħallu din il-kelma ta' Alla iddawwalna fir-relazzjoni tagħna ma' Ġesu u mal-oħrajn, nitolbuh sabiex aħna kull wieħed kull waħda minna jimmodella lilu nnifsu fuq il-ħaruf u jkollna l-kwalitajiet tal-ħaruf biex verament aħna inkomplu numanizzaw lilna nfusna u kull wieħed kull waħda minna issejr ġbija tidher ta' dak Alla li ma jidirx biex hekk aħna nkunu tassew uliedu. Ejjew flimkien nitolbu kif għallimna Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missirna li inti fis-smawiet, jitqaddes l-isem tiegħek, jitqaddes l-isem tiegħek. Tiġi saltnatek, ikun dak li trid inti, ikun dak li trid inti, fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum, għatina l-lum. Aħfrilna id-dnubi tagħna, aħfrilna id-dnubi tagħna, bħalma
la daħalniex fl-ebda tiġrib, iżda ħlisna min kull deni missirna. Il-mulej ma'kom. U iberikkom Alla fil-ħarsien ta' din il-kelma tiegħu, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu is-Santu. Amen. Jesus Christ, you are my life. Alleluia, alleluia. Jesus Christ, you are my life. You are my life, alleluia. Tu sei via, sei verità. Tu sei la nostra vita. Camminando insieme a te, vivremo in te per sempre. Jesus Christ, you are my life. Alleluia, alleluia. Jesus Christ, you are my life. You are my life. Alleluia. Ci raccogli nell'unità, riuniti nell'amore, nella gioia dinanzi a te, cantando la tua gloria. Jesus Christ, you are my life. Alleluia, alleluia. Jesus Christ, you are my life. You are my life. Alleluia. U bil-kant ta' dak l-innu sabiħ, Jesus Christ, you are my life, dak li urina Ġwanni l-Battista para tassew il-ħaruf li mhux biss ineħħi d-dnub tad-dinja imma jatina il-ħajja. Naslu fit-tmiem ix-xandira tal-lejla mis-Santwarju ta' Pinu, lezzju divina dwar il-Vanġelu fil-liturġija tal-kelma għat-tieni ħadd ta' żmien matul is-sena, tmexxiet mill-Arċipriet Monsignor Dr. Joseph Sultana, illi fil-fatt nieħdu l-okkażjoni biex infakrukom li se jkun qed imexxi kors organizzat mill-Istitut għall-Ministeru Pastorali fid-Djoċesi tagħna, Award in Biblical Formation and Introduction to the Bible, introduzzjoni għall-Bibja, illi huwa kors interessanti ħafna. Nistednukom intom li tixtiequ tkomplu tinżlu fil-fond tal-għarfien tagħkom tal-Iskrittura u l-Kelma t'Alla biex tapplikaw għalih permezz tal-sit elettroniku tal-istess istitut www.ipm.edu.mt huwa kors li se jingħata bil-Malti mis-sibt 11 ta' frar il-qudiem għal 8 sibtijiet konsekuttivi u wieħed jista' japplika għalih kif tistgħu taraw fuq l-iskrin l-informazzjoni sa nhar il-ġimgħa 27 ta' Jannar. U b'dik l-informazzjoni niġu fit-tmiem din ix-xandira tal-lejla nagħtukom appuntament għal bħallum ġimgħa fl-istess ħin fis-6:30 filgħaxija mis-Santwarju ta' Pinu għal lezzju divina oħra. Inselmulkom.